F'dinja fej kul ma jmur qed kompli tiġi notata l-importanza tal-ambjent u l-klima, 36 skola minn madwar Malta u Għawdex ingħataw rikonoxximent għall-impenn tagħhom favur dan il-moviment permezz tal-bandiera l-ħadra. L-iskejjel primarji tal-Kulleġġ San Benedittu fiż-Żurrieq u dak ta' Santa Clara f'San Ġwan ingħataw dan ir-rikonoxximent għas-seba' sena konsekuttiva, filwaqt li l-iskejjel primarji tal-Kulleġġ Santa Margherita f'Isla u l-Birgu u l-Kulleġġ Marija Reġina fin-Naxxar kisbu l-bandiera għall-ewwel darba. Waqt iċ-ċeremonja spikkaw l-inizjattivi li saru minn skejjel li għandhom studenti rappreżentati fil-grupp Ekoskola. Fl-iskola primarja konservatorju tal-Isqof f'Għawdex ġiet introdotta sistema fejn l-istudenti permezz tal-fliexkun tal-ilma personali tagħhom jistgħu jixtru l-ilma bi prezz ridott minn flok jixtru fliexkun ilma tal-plastik kull darba. Għamilna dispenser l-iskola biex minn flok nixtru fliexkun ilma kull jum nġibu l-botil tagħna tal-ilma u nħallsu 10 cents għal kull 100 millilitru. Lejon Bartolom il-Kulleġġ San Albertu l-Kbir għalli matul l-aħħar sena bdew jiġbru l-ilma tax-xita sabiex isaqqu l-ġnien li għandhom fl-iskola mingħajr ma jaħluq ilma żejjed. L-ilma li ħajqa mix-xita ħa niġbruh u nsaqqu l-pjanti li għandna fir-roof garden waqt li nagħtu idea sostenibbli għall-iskola. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-President ta' Malta George Vella li rringrazza lil dawn l-iskejjel kollha għall-impenn tagħhom favur l-ambjent. Huwa saħaq li dawn l-inizjattivi ser ikomplu jassiguraw futur mill-isbaħ għall-ġenerazzjonijiet ta' għada. Il-grupp Ekoskola huwa grupp massiċċ tas-sew ħabib tal-ambjent li llum huwa nferrex madwar l-iskejjer f'67 pajjiż u b'hekk jolqot mal 20 miljun student. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.